Il-Bank of Valletta ħabbar profitt ta' 47.8 miljun euro matul l-2022. Din iċ-ċifra ngħatat waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġew preżentati r-riżultati tal-bank matul is-sena li għaddiet. Meta din iċ-ċifra tiġi mqabbla mal-profitti tas-sena ta' qabel, ir-riżultati juru tnaqqis ta' 40%, iżda meta wieħed ineħħi l-effetti ta' ħlas relatati mal-każ ta' Deo Lemar f'Mejju tal-2022, il-bank ra profitti ta' 151.7 miljun euro, żieda ta' 71 miljun euro jew 88% meta mqabbel mas-sena finanzjarja tal-2021. F'dan il-każ fl-2014 l-amministratur tal-grupp Deo Lemar fetaħ kawża kontra l-Bank of Valletta fl-interess ta' 13,000 resident tal-lokalità ta' Torre Annunzjata li tilfu flushom meta falla l-grupp li kellu investiment fond tal-Bank of Valletta. Fil-preżentazzjoni ta' riżultati, ċ-Chairman tal-BOV, Gordon Cordina, spjega li matul l-2021 il-bank laħaq ftehim barra l-qorti mingħajr ammissjoni tat-tort li ġab fit-tmiemhom it-talbiet legali kollha dwar il-kwistjoni ta' Deo Lemar. Mitlub jinterpreta dawn in-numri, iċ-Chairman tal-BOV qal li meta jiġi esklus l-effett tal-ħlas ratat ma' dan il-każ, il-bank xorta waħda rapporta tkabbir kontinwu fl-attivitajiet bankarji ewlenin tiegħu. Il-bank reġistra wkoll tkabbir sod fit-dħul b'inizjattivi mirati għal klijenti u dinamika pożittiva tar-rata ta' għamax appoġġjata minn spejjeż aktar baxxi u rilax net ta' telf ta' kreditu mistenni. Dan wassal biex idħul operattiv totali żdied b'21% jew 50.4 miljun euro għal 293.4 miljun euro meta mqabbel mal-242.9 miljun euro fl-2021. Il-bank reġistra wkoll żieda ta' 371 miljun euro li jfisser 3% fid-depożiti primarjament xprunata mit-tkabbir f'depożiti f'kontijiet kurrenti u ta' tfaddil. Dr. Cordina qal li matul is-sena li għaddiet l-ekonomija ta' pajjiżna reġgħet kisbet ritmu ekonomiku pożittiv. Il-profitti li ħarġu mill-andament ġenerali kienu jirriflettu diversi fatturi, fosthom it-tkabbir għad-domanda għas-self li ġejja minn negozju għax l-ekonomija qiegħda tkompli tikber. Il-kap eżekuttiv u d-direttur eżekuttiv tal-bank Kenneth Farrugia stqar li dawn ir-riżultati qed ikomplu juru l-progress tal-bank u għal darb'oħra qal li jikkonfermaw li l-prestazzjoni tal-bank għadha b'saħħitha fl-attivitajiet ewlenin tiegħu.